Jien fejn semmur b'żewġ tfal u mingħajr xogħol u bid-dejn, ikollok tibqa' tissapporti. Finanzjarjament niddependi minnu, kollox f'ismu għandna. Kont nibża minnu anke sakemm telaq, kont inqum bil-lejl kif jidħol id-dar. Dawn huma biss uħud mir reazzjonijiet li qasmu persuni li pparteċipaw fi studju li sar dwar il-vjolenza domestika. L-istudju u dwar kif vittmi ta' vjolenza domestika jistgħu jsibu l-għajnuna u foka fuq vjolenza domestika fil-konfront tal-mara. B'kollox f'dan l-istudju pparteċipaw 50 persuna, 23 minnhom għaddew minn esperjenza ta' vjolenza domestika u 27 professjonist li jagħtu għajnuna lil vittmi. Mill-informazzjoni li ħarġet minn dan l-istudju jissemma li l-vjolenza domestika jippreżenti f'kull faxx tas-soċjetà. Dan minn barra li jissemmew il-mistħija li esperjenzaw il-vittmi għaliex ikun mistenni minnhom li jżommu l-familja maquda. Mill-istudju joħroġ ukoll li fatturi importanti f'dan kollu u s-sem tal-pulizija u s-sistema tal-ġudikatura. Ingħad li ġieli kien hemm każi fejn il-pulizija qalu lill-vittmi meta għamlu rapport, le, m'għandek xejn, mur id-dar, istalaħ wiċċek u jgħaddilek. Issemma wkoll il-proċess ġudizzjarju li jkun twil ħafna u ħafna drabi jagħmilha aktar diffiċli għal vittma li toħroġ mis-sitwazzjoni jekk kif il-problema finanzjarja fejn ikun hemm tkompli tidħol fil-fond u din tista' tkun arma għal min qed iwettaq il-vjolenza domestika biex jivvendika ruħu. Mill-istudju ħareġ ukoll li hawn ħafna rġiel li jaħdmu biex ikollhom reputazzjoni tajba u dan biex jagħmilha diffiċli għal mara biex titwemmen. Wara l-preżentazzjoni ta' dan l-istudju tkellimna ma' Elaine Compagno li għaddiet mill-esperjenza ta' vjolenza domestika. Bħala coordinator ta' Servizz SOR ta' St. John Tate Foundation ukoll kollha għamilna riċerka aħna fi 2015 u ħafna mill-findings tagħna jimmaċċjaw il-findings tal-lum. Jiġifieri qed naraw li alla volja għaddew sentejn u fuqhom ma tantx qed jinbidlu l-affarijiet. Tkellimna wkoll ma' Holger Saliba li flimkien ma' Marceline Naudi u Marilyn Clark għamlu dan l-istudju fisem l-Università ta' Malta fiħdan il-Fakultà tas Social Wellbeing. Ħafna nies forsi jgħidulek u hija dina ma taqbadx u titlaq, għalfejn qadet miegħu, għalfejn għala kien isawwata, għalfejn ma telqitx. Ir-realtà dan l-istudju wera kemm fil-fatti hemm fatturi li jaħdmu kontra il-mara u jimpeduha milli fil-fatt tfittex l-għajnuna. Il-liġi tal-vjolenza domestika waslet fit-tieni qari tagħha fil-Parlament.